Dan hu l-filmat tat-tellieqa ta' żwiemel li rebħet lil persuna f'Malta is-somma straordinarja ta' 2,100,000 euro. Dan huwa l-akbar jackpot li qatt intrebaħ minn kwalunkwe persuna f'Malta. Bis-Super 5 darba intrebħu madwar 1,200,000 euro. Iżda ħadd qatt ma rebaħ 2 miljun euro biljett mixtri minn Malta. Tkellimna ma' Viktor Kassar, sit il-banka tal-lottu ta' San Ġiljan minn fejn inxtara il-biljett rebbieħ. Dana prova jaqta 7 titlila, din hija logħba li tintlab hawnhekk fuq tiġri Svediżi, kien ġaqa ta' 6, kienet jistenna l-aħħar tellieqa li fil-fatt kif qed tgħid inti fil-filmat spiċċat photo finish. Fil-fatt għal kwarta sekonda kien jerbaħ ħadd ieħor. Kieku rebaħ iż-żimel ieħor kien jitlef ir-rebbieħ attwali u minflok xi ħadd ieħor kien jirbaħ 6 miljun euro. Mingħajr ma żvela l-identità tar-rebbieħ jew jekk hux Malti jew barrani, Viktor Kassar għalilna x'kienet ir-reazzjoni tar-rebbieħ. Ovvjament dana ħabjeċir ħafna, huwa bniedem li huwa dilettant ta' żwiemel u ovvjament speċjalment peress li spiċċat b'dak il-mod eċitanti kien daqsxejn eċitat mhux ftit. Mhix normali, fil-fatt hija din hija l-ikbar rebħa li qatt intrebħet minn Malta, 2,100,000. Biss mhux l-ewwel darba li ntqataw 7 tiġrijiet, imma da mhux dawn l-ammonti, ammonti ħafna inqas. Viktor qalilna li għalkemm hu sabiħ li wieħed jittanta xortih huwa importanti aktar li l-logħob jintlab mod responsabbli. Jiena ili ħafna f'dan ix-xogħol, ġifieri għandi esperjenza, ovvjament mhux dejjem jarbħu n-nies, ġifieri ħafna drabi anki mhux jitilfu. Imma ovvjament kulħadd jipprova li xi darba jaqta' xewtu. U dan il-persuna kien wieħed mill-fortunati li qata' xewtu u rebaħ 2 miljun euro. Naturalment hija ħaġa importanti li n-nies jilagħbu b'ċertu responsabilità, jiġifieri jonfqu kemm jifilħu jonfqu. F'Malta it-taxxa titħallas fuq ix-xiri tal-biljetti u mhux fuq ir-rebħ. Dan ifisser li r-rebbieħ irċieva ċekk wieħed ta' 2,100,000 euro tondi.